Jum San Valentino jfisser xi ħaġa li. Iva, ġurnata li hija dedikata lil maħbubin, però jiena nemmen li San Valentinu jiena lija s-sena kollha. Għax inħobbu l-xulxin u ninaqdu flimkien is-sena kollha. Jgħidu li għal-maħbubin. Temmen bih inti jew le? Ma tantx. Ma tantx. Għax daw l-affarijiet ta' kuljum, mhux ta' darba. Mhux bħalma tiġi festa darba fis-sena. Saint Valentine's Day, does it mean something to you? Of course, because I'm in love. And do you have a message for the one that you love? Yes, Sasha, I love you. Apparti li huwa għaddis, San Valentino. Hija festa sabiħa, għax taqqat ħafna nies. Anka ta' reliġjoni differenti. Tifhimni, ħafna jiċċelebraw. Ma tantxina fanatika għal daw l-affarijiet, imma taġobni. Ġurnata bħall-oħrajn. Ifhem, tiċċelebra ħanqara mal-raġel u xek. Bħalissa jun, ċelebra. U kif besibek tqattaw jew ma taf? Ma nafx issa, forsi nieklu forsi. U għandek forsi xi messaġġ li tixtieq tgħid? Le. All you need is love, love. Bħal anniversarju, jisu naħdu għahna u, bħal anniversarju għahna. ċelebraw ġifieri. Insomma. Bil-kwiet imma, bil-kwiet għahna. Jkollok tossal messaġġ lil maħbubin tiegħek. Nħobkom ħafna u ma nitlaqkom qatt. L-imħabba tfisser ħafna. Li kun unjoni, anka kunu unjoni ta' xulxin, sija mara u raġel, sija ġunu xebba. Sija tifla u om. Ikun unjoni ma' xulxin u jiftemu, l-om u l-bint tista' tkun aħwa, ikunu isom aħwa, dik l-imħabba, dik tfisser l-imħabba. Nħobbu l-xulxin u jalla kulħadd tiħobb l-xulxin u ma jkunx hawn ġlied fid-dinja. It's a beautiful day. Come on! Love is all you need. Love is all you need.